Id-Down Syndrome Association Malta qed tkompli turi kif l-inklużjoni tista' ssir realtà permezz ta' inizjattivi innovattivi li jagħtu spazju u vuċi lil żgħażagħ bid-Down Syndrome. Dan grazzi għall-appoġġ ta' fondi Ewropej u servizzi Ewropej f'Malta is-SEM, diversi żgħażagħ kellhom l-opportunità jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom f'xenarju li jħejjihom ukoll għad-dinja tax-xogħol. Wieħed mill-proġetti li kiseb attenzjoni speċjali kien Coffee with Us kofinanzjat mill-Korp Ewropew tas-Solidarjetà. Żar dan il-proġett il-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi u l-Kap Eżekuttiv tas-SEM Rodrik Zerafa. Permezz ta' dan il-proġett l-assoċjazzjoni fetħet kafetterija temporanja immexxija miż-żgħażagħ stess. Huma ħadu ħsieb kollox, mill-preparazzjoni tal-ikel u x-xorb għall-akkoljenza tal-klijenti, l-ordnijiet il-manutenzjoni sal-ħolqien tal-menju u anke id-disin tal-uniformi. Il-President tal-Assoċjazzjoni Joanna Xerri spjegat li din l-inizjattiva mhux biss kienet esperjenza soċjali, iżda wkoll taħriġ essenzjali fil-ħajja ta' kuljum li ta' lil dawn iż-żgħażagħ il-konfidenza u l-ħiliet neċessarji biex jersqu eqreb lejn impjieg formali. L-assoċjazzjoni tagħna timxi bil-proġetti, aħna fondi ma nirċevux li f'donazzjonijiet, allura bil-proġetti nistgħu nagħlmu lill-membri tagħna. Intqali li dan il-proġett juri b'mod ċar li persuni bid-Down Syndrome għandhom ħafna xjoffru lis-soċjetà filwaqt li jgħinu wkoll biex tinqeret l-istigma u jiżdied l-għarfien dwar il-kapaċitajiet tagħhom. Dwar dan il-proġett ikkumentaw il-Ministru Zrinzo Azzopardi u l-Kap Eżekuttiv tas-SEM Rodrik Zerafa. Dan huwa forma ta' empowerment illi nemmnu fih u li verament nistgħu ngħinu biex tfal żgħażagħ bħal dawn ikomplu jimxu l-qoddim fil-ħajja. Li ngħinu l-laqdiet volontarji bħala servizzi Ewropej f'Malta huwet mill-għanijiet prinċipali tagħna. Illum fid-Down Syndrome Association f'Malta stajna nżuru proġett li ħalla l-frott għal dawn in-nies b'abiltajiet differenti imma li xorta qed naraw li jkomplu jinvolvuhom fis-soċjetà. Irridu nkomplu naslu għand aktar laqdiet volontarji. Zerafa żied jgħid li l-appoġġ finanzjarju tal-Unjoni Ewropea mhux biss jagħti riżorsi, iżda huwa wkoll sinjar ċar tal-impenn Ewropew lejn inklużjoni u parteċipazzjoni attiva ta' kull ċittadin.